Sugur wifqa zistijaj. ġibtu għamakom talba tal-Ispiritu Santi jitlamna l-bira. Nitolbu flimkien. Ma nisimaw il-kelma tal-Alla nitolbu l-qawwa tal-Ispiritu. Min m'għandux ma kienx hawn il-bira. Fl-isem tal-Missier, tal-Ben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu flimkien u l-qalbna. Ħalliq ta' kollox ejja. U Spiritu żur ruħna bil-grazzja tiegħek fawwar il-qlub maħluqa minnek. Int difensur u faraġ, id-don tal-Alla għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Inturi l-qawwa tal-Alla bis-seba' doni tiegħek. Int mill-missier imwiet biex tagħti l-kliem lil fomna. Mexxina fid-dawl tiegħek, b'imħabbtek imla l-qalbna, bil-qawwa tiegħek wettaq il-ġisem dgħajjef tagħna. Biet minn fostna l-għadu, fis-sliem għaddejjem sodna. Jekk int qudiemna timxi, neħilsu minn kull għenien. Kun fina u bid-don tiegħek, narfu l-missier u l-ben u nemmnu b'fidi sħiħa li int l-Ispiritu tagħhom. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek. Imbirka anti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. San Giuseppe u San Franġisk. Paċi magħkom. Oggi bil-qiegħda. Vangelo magħkom. Drajtu d-dawru issa. Illum ħaddawru ħafna. Illum eżistijaj, jekk xtaqt inkomplu nieħdu siltiet mill-Vanġelu ta' San Mark. U ħanduru, jekk jiena xiena ħabbalin, ħanduru 5 siltiet mill-Vanġelu f'San Mark, fejn b'mod jew ieħor Ġesu jfejja jew jeħles il-xi ħadd ġo dar jew ġo familja. U nixtieq hekk inħarsu lejn dan Ġesu illi qed jaqsam magħna din il-ħajja min-naħa l-oħra tax-xatra jien jaqsam diversi drabi. U kif il-fidi tagħna fih takkumpanjana f'mumenti fejn il-familja tagħna għandha bżonn il-Ġesu illi ifejjaq. Ħanraw fejqan ta' tfal primarjament, imma anke fejqan ta' kbar kif sejrin naraw. Min kull aspett, minn kull Vanġelu, minn kull sitta, ħanamlu daqsxejn tiċbisa. Ftit minn kollox u nagħmlu stampa mużajk sabiħ eżistijaj minn dawn il-5 siltiet. L-ewwel waħda sibu chapter 1, issa tafu li l-Vanġelu sibuh bil-chapters u verses. Chapter 1 minn verses 29 sa 31 biex nagħmluha faċli page 11. Sibtuha? Chapter 1, verse 29 sa 31. Ħanaqraw daw 3 groups u naraw x'nistgħu nieħdu minnhom. Mela qabel dan il-Vanġelu Ġesu kien qed jippredika fis-sinagoga. Tajjeb. Ħarġu mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġaku u Ġwanni għand Xmun u Indri. Issa il-mara ta' Xmun, San Pietru, tinsew San Pietru kien miżżewweġ, il-kunjata qed nitkellmu issa. Issa il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni. U malajr qalulu biha, resaq lejha, qabadha minita u qajjimha. U d-deni ħalliha u bdiet isservihom. Mela, l-ewwel fejqan li se naraw huwa proprju Ġesu li qed ifejjaq fil-li qed jippredika ġos-sinagoga, ejja noħdu issa t-tempju tagħna l-Knisja, ma kienx hekk imma biex niftehmu. U eżatt kif joħroġ minn minnkom mal-art imqazza f'Kafarnum, din tistgħu timmaġinawha. Tajjeb, illi kif toħroġ mis-sinagoga temmi l-fdalijiet tagħha, faċċata across the road, litteralment isib id-dar fejn kien joqgħod Pietru hemmhekk. U min-naħa l-oħra, u Ġesu ma jfejjax fis-sinagoga eżistijaj, imma jmur ifejjaq fid-dar. U hija interessanti min hija l-persuna marida f'dan moment. Jew tant aħjar dil-persuna marida
kif tfiq min il-persuna mfejqa. Meta il-kunjata ta' Pietru Ġesu jfejqa, x'tagħmel? Tqum taqdi. Mela l-persuna marita f'dan il-Vanġelu hija l-persuna fil-familja illi ma taqdix. U dina nixtieq nitlu daqsxejn ftit fil-fond eżistijej għaliex il-qadi f'dan il-Vanġelu ta' San Mark il-qadi għamluh l-Anġli u Ġesu Kristu. Ftit qabel dal-Vanġelu nsibu silta meta Ġesu kien ittantat mix-xitan wara 40 jum u fl-aħħar jiġu l-Anġli jaqduh. Il-verb Grieg hija djakonija tfisser qadi. U hawnhekk li jom bil-mara ta' Pietru tqum taqdihom hija djakonejn, l-istess verb li taqdi. Il-qudiem Ġesu juża dan il-verb għal nifsu meta jitbin il-bniedem ġifieri hu ma ġiex biex ikomodi ma biex jaqdi. Il-qadi eżistijej bħala nsara huwa l-iktar essenzjali f'dak li jagħmel u jiddistingwina. Għax jagħmilna bħal Kristu u jagħmilna bħal l-Anġli. Però, fil-verità, x'inhu dan id-deni? Illi jżommna x'dik għad-deni. X'inhu għad-deni li jitlaqna? Illi jżommna milli naqdu fiż-żwieġ u fil-familja tagħna. Id-deni eżistijej l-ikbar deni li jista' jkollna kontra l-qadi fl-imħabba vera hija superbja. Hija superbja. Ku kelli nistaqsikom dawk li forsi xi smajtu l-nifriedka radio u television ir-risposta ta' huwa. Imma l-min le jipprova jikkesja. U kien nistaqsikom x'inhu l-pedament ta' żwieġ? Naħseb ħafna jgħidu l-imħabba. Però mhix l-imħabba. Il-pedament ta' żwieġ hija l-umiltà. Hija l-umiltà. U l-ewwel att ta' umiltà huwa meta inti dakinhar li żżewwiġt qed jien ma ngħaddix minn għajrek. Can't live without you. Tafwa? Marja Kari, can't live anymore. Meta tiżżewweġ ħabbejt il xi ħadd, qed tgħid jien ma ngħaddix minn għajrek dik l-umiltà. Is-superbja tafu x'inhi? Mur ħallini u etlaq l-ilma x'dejjaqtni ma nafx kemm ħallini. Minn Marja Kari għal Freddy Portelli. Ġifieri msika dan fil-kredi u ngħidulhom lillum kelli semmija fil-kredi kajjel. Imma eżisti nibdew bl-umiltà ma ngħaddix minn għajrek. U kollox jibda jitkisser fir-relazzjoni ta' bejnietna u fil-familja il-mument li nħossni li ngħaddi minn għajrek li niġġieldu mhix problema. Bil-Malti ngħidu anke l-imsara li jmorru flimkien, jiġifieri ċ-ċimiterju ma jġildux u dejjem flimkien. Jiġifieri mhux hekk irridu nkunu. Ninġildu mhux problema. Li nibda nħossni nista' ngħix minn għajrek hi problema. Għaliex hemmhekk tidħol is-superbja bil-mod il-mod eżistijej. U meta jiena ngħaddi minn għajrek, meta jien ngħaddi mingħajr familti, jien ma nibqax naqdi fil-familja. Il-gost li naqdi hu speċjali eżistijej. Dina qamet taqdi, l-qadi sempliċi. Kemm għandna bżonn niskopru mill-ġdid, persuna mfejqa tgħix is-sempliċità. Meta nippruvaw nagħmlu ħajja romantika, ħajja fil-familja anke l-tfal, irdu ntuhom kollox biex nagħmluhom kuntenti. Din mhix illużjoni. Xi illużjoni li nagħtik kollox biex nagħmlek kuntent. Jiena meta kont qiegħed il-Kenja darba minnhom tifla għalmitni l-kuntentezza. Jisimha Teresa, dik kienet tgħix barra triq. Żewġ titfal laqtuni, mor diversi drabi nippritka l-Kenja. Imma tnejn laqtuni tfal, Teresa u Nelson, bħajt niftakarhom. Dawk kienu jgħixu barra triq. Nelson tant kellu ġuħ li kien jiekol il-laħam tiegħu. Tal-gravi, tal-bisa, però mhux waħed ilkom. Teresa kienet tgħix barra triq. U din kellha żewġ ħwejjeġ biss. Kellha tax-xitwa u tas-sajf. Fix-xitwa kienet tilbes tas-sajf taħt u tax-xitwa fuq. Fis-sajf tilbes tax-xitwa taħt u tas-sajf fuq. Immaġina? Darba din inqasmu dan il-ħellu tal-1 cent ħadni ma nagħmlu Malta ma tiedem. U niftakar it-tifla meta qegħdin inqasmu qabdet il-ħelwa, fetħitha, laqitha u rrid talqitha. U qed nara sejra, u qed tirtira kam, Teresa. It-tartiba għalfejn ma qiltix, qalt li għandi ħija marit u mhux jien dan. Qed I can give you one for your brother. Qalt li no father. Qalt li jiena l-ħija rridu dduq l-istess waħda li doqtien. Persuna f'ira tgħix barra triq, talmet ġifieri
m'għandi bżonn kollox biex inkun kuntenta. Imma fli naqsam hija l-kuntentezza. Aħna ngħixu f'soċjetà kollox huwa maj, kollox huwa għaj. Minnu mitkla tat-teknoloġija fehmni aktar. Kollox personalizzat tiegħi. Li naqsmu huwa diffiċli ħafna. Kulħadd bl-affarijiet tiegħu eżisti. U dak mhux se jagħmilna kuntenti. Li taqdi huwa li taqsam il-ħin, taqsam l-affarijiet bejnietna, dak huwa għad importanti. L-affarijiet sempliċi tal-ħajja ta' kuljum, li tnaddaf, li taħsel ix-xawer wara tinħasel, li tnaddaf it-toilet wara tużaf, li tpoġġi l-ħwejjeġ maħmuġin dejn il-maċin u mhux jiġru kull imkien u min joħseb li toqgħod idur id-dar kollha. Dan il-qadi sempliċi li għamilna kuntenti li qed nagħmlu ħal xulxin eżisti fil-ħajja ta' kuljum. Is-supervja tippretendi li ħadd ieħor għandu jagħmel l-affarijiet. Il-persuna li hija mfejqa kapaċi taqdi. Fil-fatti meta nissupervjaw ma' xulxin nifqu nagħmlu lil xulxin. Eżisti. Int tagħmel tiegħek u jien nagħmel tiegħi. Meta nkunu orrajt kapaċi nerġgħu nagħmlu affarijiet flimkien għax minnu mfejjaq jaqdi u jaqdi flimkien u għandna bżonn illum il-ġurnata infejqu l-qadi. Tafu xi ġifieri nfejqu l-qadi? Li taqdi mhux xi ħaġa li hija second class mhux importanti. Li taqdi jagħmlek bħala Alla hija l-kundizzjoni li ħa Kristu għaddej. Hija interessanti li Ġesu qabel ma taqdi x'jagħmel għaddi? Iqajjimha. U interessanti li bil-Grieg il-verb użat hawnhekk huwa egeiren insew. Imma hu l-istess verb li San Mark juża meta jgħid Ġesu qam mill-mewt. Egeiren. Iġifieri din hija mhux sempliċiment infejqa, din hija rxuxtata l-ħajja ġdida. Meta aħna nirxuxtaw ma' Kristu, meta aħna nixu f'Ġesu, qed ngħixu ħajja ġdida, qed niġu trasformati f'dak li xedna fejn niġu l-eserċizzi biex insiru nies ġodda. Il-persuna ġdida irxuxtata issir għaddejja. Hekk għandha tkun il-Knisja u l-komunità. Aħna qed nagħmlu mixja lejn lajt. Jekk l-għajt ma jwassalniex biex naqdu, mhux biex noqogħdu nagħmlu funzjonijiet fil-Knisja, imma biex naqdu hemm barra, naqdu fil-ħajja ta' kuljum. Knisja li hija għaddejja tas-soċjetà, ġenituri li huma għaddejja ta' wliedu, l-ulied li huma l-għaddejja tal-ġenituri, ir-raġel li huwa l-għaddej ta' martu, l-mara li hija l-għaddej ta' żewġha. Dak li għamilna nsar eżistijej, il-qadi fl-imħabba, kontinwament, il-gost u l-ferħ, mhux il-gara illi naqdu. Però nerġa' ngħid, jekk ma nagħmlux din l-esperjenza ta' gejren ta' xox qajjimna, il-qadi flok imħabba jsir abbuż. Abbuż. Hawn nies huma abbużati fi żwieġ u l-familja. Għaliex nippretendi li inti għax il-mara tad-dar għandek tagħmel kollox int. U liedek hekk jismgħu ukoll. Mingħajr dinjità u mingħajr apprezzament tal-qadi tiegħek. Għandna bżonn aħna l-insara nibdew minnha mhux minn l-oħrajn faċli nikkritikaw l-oħrajn. Aħna li ngħidu li nemmnu. Irridu nippurifikaw il-qadi mill-abbuż fi żminijietna u nagħtu dinjità il-kull min jaqdi. L-istess eżistijej. Għandna bżonn jekk inwessu daqsxejn issa il-familja, mhux biss il-familja tagħna, imma s-soċjetà tagħna. Mingħajr ma nidħol f'kontroversji politika tinterpretawniex ħażin. Illum l-iktar xogħol ta' qadi f'pajjiżna min jagħmlu? Is-Suwed. Nuża kelma posta Suwed biex nifhmu. Ekki. U xi drabi tara nies kif jismgħu, ma jimqar biss kif noħorġu ż-żibel. Kif nitfu ż-żibel fil-dustbins tagħna u min jiġi jiġbru dak iż-żibel imbagħad. Tkellem straight biex nifhmu. Iż-żibel int toħorġu b'dinjità. Titfgħu b'dinjità għal min se jiġi ngħadda fiż-żibel tiegħek. Jew naqbdu nitfu kollox bl-appoġġ. U mbagħad min jiġi jagħmel xogħol. L-ħafna drabi huma nies li ġejjin minn ħafna tbatija li qed jagħmlu dan ix-xogħol. Ħafna minna l-Maltin ma rridux nagħmlu aktar. Dik il-verità. Duru dawra ftu għajnejkom, araw minn kuna fuq l-iskamer u taraw. Araw minn jiknes it-toroq tagħna u jaraw. X'qed jgħid dwarna bħala soċjetà u pajjiż? L-istima vera tagħna x'inhija? Kemm il-darba waqafna u ngħidu grazzi lil daw il-persuni fit-triq. Kemm il-darba urejna ġest apprezzament. B'kelma u b'ġesti.
L-iktar xogħol li jista' jiderek umli baxx fis-soċjetà tagħna x'dinjità qed nagħtuh. Anke l-mod kif jitħaddmu ir-rati tal-pagi, id-dinjità tax-xogħol ta' dan mutna. Is-soċjetà tagħna, l-familja tagħna aktar wiesa għandha bżonn lil-legejren li nagħmlu dan il-xoxt. X'jiswa li nħorġu niġġerrew bl-istatju ta' Kristu l-xoxt fit-toroq tagħna. Imbagħad għandna dawn in-nies jiġġerrew fit-toroq tagħna u nismgħuhom ta' żibel. Sisti, li nifdu l-qadi li nagħtu dinjità min jaqdi u li niskopru kull xogħol bħala qadi. Bejn li tiknes it-triq u li tmexxi pajjiż, bejn li tiknes it-triq u tmexxi parroċċa, bejn li tiknes it-triq u l-Papa, il-Papa ngħidulu servorum dej bil-Latin, il-qaddej tal-qaddejja, l-iktar li suppost jaqdi fil-Knisja. Għax il-qadi huwa d-dinjità tan-nisrani u mhux imbaxxu xi ħadd. Kemm għandna bżonn Ġesu jidħol eżisti fil-familji, fil-Knisja, fis-soċjetà tagħna u jfejjaqna minn dan id-deni tas-supervja li qed jumilja fil-familji tagħna u fis-soċjetà tagħna. Ejja mmorru issa fejqan ieħor li naraw isir f'dar. Chapter 2 minn verses 1 sa 12. Sibtuha? Page 14. Ħanaqraw u tpaxxu waqraw il-kelma tal-Alla. Għatmi biżżejjed. Meta naqrawha il-mulej jkun qed jaħdem fina x'il-kelma tal-Alla hija qawwija. Meta wara xi ġranet daħal Kafarnum, in-nies semek li kien id-dar. Hawnhekk qiegħed id-dar, x'aktarx li din hija l-istess dar li konna fiha fl-aħħar mirakl. Id-dar ta' San Pietru, tajjeb? U nġabru bosta, hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed anqas quddiem il-bieb. U qatt ixandrilhom il-kelma, qatt jippritkar. U marru ħudulu qudiemu wieħed mifluġ, jiġifieri paralizzat. Merfuh minn 4 min-nies. Billi ma setgħux jersqu saħdejh minħabba l-kotra, għalaw is-saqaf ta' fuq. Ma marrux għand il-meppa, biex għabdu għek, ma somma. Fetħu toqba u nislu minna l-frix li fuqu kien mindut il-mifluġ. Meta ra l-fidi tagħhom Ġesu qal lill-mifluġ, ibni, dnubietek maħfura. Mela kien hemm bil-qiegħda xi wħud mill-kittiba u f'qalbhom dew jgħidu dan kif qiegħed jitkellem hekk? Dan qiegħed jgħid. Min jista' jaħfirhom id-dnubiet li falla biss? Malli Ġesu ntebaħ fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejnhom u bejn ruħhom qalilhom għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom. X'inhu l-eħfef tgħid il-mifluġ dnubietek maħfura jew tgħidlu qum waqbad friexek u imxi. Mela biex tkunu tafu li min il-bniedem għandu s-seta jaħfir id-dnubiet fuq l-art, qal il-mifluġ qum qiegħed ngħidlek, aqbad friexek u mur lejn darek. Dak qam qabad mara l-frix u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. U kulħadd staġeb u bdew faħru lil Alla u jgħidu ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajnihom. Jekk l-ewwel miraklu li rajna fejqan li jsir fid-dar kien persuna bid-deni u dak id-deni qabilnieh ma' supervja, issa għandna persuna li f'din id-dar, l-istess dar, ħajjerġa' jsir miraklu ieħor. Ġesu ħajjerġa' jfejja. Darba persuna li huwa paralizzat, mifluġ. U ma nistgħu nqabluh fil-familji tagħna l-persuna paralizzat mifluġ. Hija l-persuna waħla. Aħna sistej fi żwieġ u l-familji, tistgħu tkunu l-ġenituri, tistgħu tkunu t-tfal, in-nanna u l-bużnanna tzietu ma nafx min. Jista' jkollna persuni li huma imwaħlin u ma xiex weħlu. Tiltaqa' ma' nies li ma weħlu ma' xi kelma illi xi darba għalilhom xi ħadd fil-familja. Għaliex ommok qabel ma żżewwiġna qatt ma aċċettatni u kull sena nibqa' ngħidilek xi ġlieda. Għax missierek qatt ma ħamilni, ħalli nfakrek x'għamilt li qabel ma żżewwiġna.
U ngħidlek jiena meta konna l-ewwel tfal ma tiftakarx kif ġabu ruħhom magħna ħudek. U nagħmlu lista. Uħud minna ħajħduha magħhom il-qabar u hemmhekk ħajfu jeqerdu fuq dawn l-affarijiet. Il-mewt biss ħadd ħalisna minnhom. Imma eżistijej, għandna minn mistoqsija, qegħdin niġu hawnhekk. Kemm inna niġu knisja u aħna mwaħħlin, paralizzati, ma' kliem u esperjenzi ta' weġġat fil-ħajja tagħna. Għadha ħnitolbu għal-fejqan. Ħnitolbu għal-mirakli għalek. L-istess Ġesu ħajkun fostna għada, fl-Ewkaristija. Biex inġibu dan kollu f'riġlejh, għax mhux nitalmu lidu. Billi titgħallem hekk tibqa' qalbi. Għandna bżonn niftħu qalbna vera ħallu lejn biex itina dan il-fejqan. Interessanti li dan ir-raġel kellu dan il-friex. Il-kelma Griega insewa, tgħodux tagħtu każ, imma ngħidulkom hekk, titalmu ftit. Krabattos hija bil-Grieg il-kelma friex. Li tfisser żewġ affarijiet. Li tfisser tip ta' sodda li kien ikollu l-marit, però tfisser ukoll is-sodda li fuqha kellek id-dritt tittallab fuqha barra fis-soċjetà. Krabattos, sodda u il-post li fuqu kellek id-dritt li tittallab. Għaliex? Għaliex min jeħel fil-ħajja isir tallab. Ħa nispjegalkom ġifieri min jeħel isir tallab. Weħilt ma' esperjenzi negattivi fi żwieġ u l-familja u tibda tittallab għall-imħabba u għall-effett barra miż-żwieġ u barra mill-familtek. U kull persuna barra miż-żwieġ u l-familja li tik l-attenzjoni tibda tinżillek għasel għaliex weħilt mal-esperjenzi jibsa issa sirt tallab għandek il-krabattos tiegħek. Għandek dis-sodda li minn fuqha dejjem tgħid għax jiena mweġġa, għax jiena hekk, u allura donnu dik il-weġġa tini dritt li jiena nista' nittallab imħabba f'postijiet li mhux fosthom. Jew inkella min jittallab mod ieħor. Mutu d-dar, jiġbed l-attenzjoni. Muta d-dar, ma nitkellmux. Skiet jaqta b'sikkina, jinfdek u joqtlok ħaj. Huwa mod ieħor kif tittallab l-attenzjoni fuqek. Eżistijaj. Għax weħilt ma li ġara, issa sirt tallab. Min jeħel, jisir tallab fil-ħajja eżistijaj. Allura huwa interessanti. Id-dan ir-raġel illi jieħduh dan krabattos kollox. U din Ġesu. U Ġesu x'jgħidu? No bidek maħfura. Imma sorry Ġesu di x'għandax taqsam ħida ma jimxix. Fid-dnub biex jidħol. Nixtieqkom tifhmu l-profondità ta' xi tiġri dan. Il-kelma dnub fil-Bibja diversi kliem għalija għandna waħda biss bil-Malti. Bl-Ebrajk, per eżempju, fit-Testament tal-Qadim hemm xi 5 kelmiet, daqqa hija rebellion, daqqa hija offiża kontra Alla. Bil-Grieg l-iktar kelma użata hija hamartia u nsewa. Però l-kelma dnub hamartia li użata hawnhekk fil-Vanġelu tfisser to miss the mark. Ħa nispjegalkom mod sempliċi. Meta tkun qed tilgħab id-drafts, tafu x'inhi hu, kienet gara. Meta toħodha fiċ-ċentru toħodha bullseye. Meta toqgħod idduru taqgħod għadek ma ħadtix. Id-dnub dak li ma toħodix bullseye. Id-dnub huwa tlift iċ-ċentru. Id-dnub huwa tlift il-mira, tlift il-marka, tlift l-iskop. Ħafna drabi aħna dnub huwa azzjoni li jien għamilt u nitlob maħfra liha. Dajt aħfirli. B'rispett kollu eżistijaj, dak u dnub, però għadna wisfu l-livell superfiċjali. Irdu nikbru ftit fil-ħajja nasranija. Id-dnub iktar profond ħajjitna u li jien nitlef l-iskop, nitlef iċ-ċentru fil-ħajja tiegħi. Meta dan Ġesu qed jgħidu dnubietek maħfur, qed jgħidu qalbi, skopri l-bullseye tiegħek. Iqaf milli tkun tallab, għax tlift l-iskop ta' ħajtek. Jekk ħad tkun tallab barra mis-żwieġ tiegħek, tlift l-iskop ta' żwieġ tiegħek. Dak hu dnub, tlift l-iskop, tlift iċ-ċentru. Meta Ġesu qed jgħidlu dnubietek maħfura, qed jerġa' jtih direzzjoni mhux ġast radlu salib, ksirt il-liġi, maħfur, solvejnija, life goes on. Le eżistijaj, mhux kwistjoni ta' hekk. Li jiena niskopri minn ġdid l-iskop tiegħi. Għalfejn nisewwixt, għalfejn għandi tfal. Għax ħafna drabi
Ir-raġuni għaliex tħanna fil-żwieġ u l-familja mhix bil-forsi għall-istess raġuni għalfejn bqajna. Jista' jkun tħalt għax ħabbejt u bqajt għax krebajt, m'hemmx tagħmel. Il-tfal ġew bl-imħabba u bil-ferħ u issa huma għali, m'hemmx tagħmel. Ir-raġuni għalfejn ġew m'għandix ir-raġuni għalfejn għadhom jeżistu għalija. U allura dnubitek maħfura mhux mis-inizjazzjoni li għaddiet. Il-ħamartja, l-iskop titterġa' tiskoprih qalbi. Dan il-moment jiġi laqgħa tara ma' Ġesu terġa' tgħinna niskopru ċ-ċentru. L-iskop ta' ħajjitna li huwa Alla, intom il-miżżewġin it-tritagħkom hija żwieġ falla, tiegħi s-saċerdozju falla, il-ħajja reliġjuża falla, minnu single falla, skont l-istat ta' ħajjitna. Imma jiġi moment li nerġgħu niskopru x'matul is-snin aħna nitħawdu, nitwirxu, noqogħdu nduru u naqdu f'ħajjitna u ma nkunux iffukati fuq iċ-ċentru. Meta l-weġġat isiru ċ-ċentru, tlift l-iskop. Il-weġġat huma parti mill-ħajja sistien. Ejja ma rejx fil-qamar, hemmhekk ma weġġek ħadd. Darba għext ma' patri nsemmi fit-tajjeb li kullu kien jismu xi ħadd jafu, kien jaħdem il-ħabs. U daħħan il-ħabs jiena. Kont ngħix miegħu. U darba kellu patri jaqultu nan kont ngħidlu, għax kisum nannu kien fil-komunità. Eklu tista' kont għadni żgħir ta' meta dħalt il-kunvent ta' 19-il sena. Eklu nan, eklu tista' tgħidli xi fil-komunità. U għalli offa bajtar ta' xok, kolħat, nikkeser kolħat. Bat tiskopri li xok hija parti minnek. U anka l-familja u żwieġ ta' offa bajtra ta' xok, ġifieri jekk il-raġel tajru bajtra, għaddejt xi ħażin. Bil-magħlum. Għax aħna bajtra għandna xewka fina. Però x-xewka mhix l-iskop, mhix iċ-ċentru. Huma parti minn ħajjitna. Id-djufija, d-dnub huma parti minna. Nejxu fl-imkien nħokku ma' xulxin, it-tfal ħajweġġu l-ġenituri, il-ġenituri ħajweġġu l-xulxin, u l-ġenituri jweġġu t-tfal. Toħodux bi kbira li tweġġu l-xulxin. X'tippretendi minn għandek? Qalbi inti midneb, jiena midneb, aħna midneb biex nagħmlu. Nweġġu l-xulxin. Naċċettaw abu miltan, importanti nirranġaw nimxu. Però jekk il-weġġat isiru l-iskop ta' żwieġ tiegħek, kif tinduna? Għax minnhom biss tibda titkellem. Tibda titkellem minn weġġat, biss. Mara dak sar iċ-ċentru. Sistijaj, dak li Ġesu qed jagħmlu dar-raġel f'din id-dar qed jagħtih ċentru ġdid, dak li tfisser nubietek maħfura. Imbagħad interessanti illi f'dal-Vanġelu hemm żewġ tip ta' nies. Għandek dawk li qegħdin bil-qiegħda u jikkritikaw. X'inhu jagħmel da? Di daqwa taħfar l-nubiet. U għandek dawk li qed jieħdu l-kedda jiftħu s-saqaf biex iġibu lil dan l-imbierek mifluġ paralitiku quddiem Ġesu. Aħna fil-familji nistgħu nkunu waħda minn dawn it-tnejn. Jew dawk li dejjem nikkritikaw, dejjem ingorru fuq kull ħaġa ta' xejn. U dawk ma jfejqu lil ħadd. Dawk li jitellgħu xmien, il-kmien, jaħdmu, jaqraw is-saqaf, jieħdu n-nies għand Ġesu, jieħdu l-kedda. Il-Vanġelu xejn li qrajn issa. Ġesu ħares li l-fidi tagħhom u fejjaq lilu. Inti fil-familja tiegħek jekk trid il-Ġesu ġib il-fejqana anke permezz tal-eżerċizzi. La tmur lura se noqgħod tagħmel ħadd toqgħod teqret u tgorr fuq il-problemi li hemm. Ftakru sistemi meta ngorru fuq il-problemi jissolvu ruhom, però ssir int problema. Għax issir persuna negattiva li f'dak il-projett ma tarax. U tħassar il-ftit li jkun fadal tajjeb xi kultant. Ġesu għalilna qasban b'denġla ma jiksilix, mużbih nemnem ma jitfieħx. Flok naraw il-ftit li hemm u nkatruh, naraw il-ħasel li hemm u nordmu l-ftit tajjeb li jkun fadal. Eżisti għandna għażla li ma tip ta' persuna ħankunu. Dal-Vanġelu rina dawk li huma bil-qiegħda jgorru, gallerija u jiġġudikaw il-kulħadd, ishom huma tajbin Alla jbierek, u dawk li qegħdin jitħabtu biex ikun hemm il-fejqan f'din id-dar. Inti f'liema kategorija. U interessanti, Ġesu meta jgħid meta ra l-fidi tagħhom, kelma Griega pistej, li għandha żewġ sinifikati: fiduċja u lealtà. Dawna li ħadu dan ir-raġel għand Ġesu bis-saqaf din id-dar kellhom fiduċja f'Ġesu
u lealtà lejn dan il-persuna marida eżistijaj. Biex naraw il-mirakli ta' iseħħu fil-familji tagħna, fil-persuni feruti, paralizzati, irtu konna fiduċa fi Kristu u fedeltà lejhom, mhux biss lejn Alla, lejhom. Dawn jibqgħu parti minna. Dawn erba' ħadu dak il-wieħed. Xi drabi rridu nduru lejn madwar iktar persuna li hija mifluġa. U xi drabi kemm hu diffiċli. Immaġina tkun omu missier u għandek it-tfal u wieħed minnhom dejjem ikiddek. Kemm hu diffiċli biex iġib l-oħrajn jaqblu miegħek li dan għandu bżonn iktar attenzjoni. Għax jgħidulek u jiena m'għandix tiegħi wkoll. Intom tasbu li dawn l-erba' marrux ma kellhomx problemi? Ħadu problema fuqhom li ma kellhomx bil-kedda li ħadu. Imma dik l-imħabba. U dik twassal il-Ġesu biex jagħmel miraklu. Il-mirakli tagħna mhumiex pastizzi ta'. Jiena nemmen fil-mirakli għax nemmen f'Ġesu li jagħmilhom. Però magħhom irridu nagħmlu din il-parti tagħna flimkien. Jiena u Alla, jien Father Hayden waħdi u Alla nagħmlu l-maġġoranza fid-dinja. Konti ta' għadi? Intu Alla waħdek il-maġġoranza. Għax meta din miegħu vera jakkallu magħna mill-kontra tagħna. U daw hemm huma. Daw kien infolla fid-dar ma tagħmel xejn. Imma daw hemm li waħedhom erba' u tinfolla ma' Kristu, dak se jfid. Aħna għandna din l-għażla eżistijaj. Illi noħorġu minn hawn u mmorru fid-djar tagħna u minnu mwaħħal mhux immorbuh fil-ġenb u ħajjitna tibqa' dejja. Minnu mwaħħal, minnu ferut, tista' nkun jien, tista' tkun int. Irid naraw x'nagħmlu biex nixu flimkien, xi drabi jibsa biex nagħdu quddiem Ġesu. Dan ir-raġel kellu ħaġa tajba, kien umli biżżejjed li jħalli l-ħadd ieħor iġorru. Xi drabi jista' jiġrilna aħna li morru f'estrem, irridu ngħinu l-oħrajn imma ma naċċettawx min jgħinilna. Irrid dejjem nagħti imma m'iniex kapaċi nirċievi. Xi drabi jiena dak li rrid inġorr il-ħadd ieħor, però xi drabi rrid l-umiltà li nħalli min iġorr lili jeżistijaj. U l-eżerċizzi jiġu għal dan ukoll. Ħanarfu fejn hu posti f'dan il-mument bħalissa. Ħansibu Anġelu ieħor. Chapter 5, verses 21, page 33. Issa l-ewwel ħanaqraw minn 21 sa 24 u biex ma ntawlux naqbżu għal 35 imbagħad. Okay? Mela 21, page 33, isfel. Wara li Ġesu reġa' qasam bid-dajsa x-xakl ieħor, illu tajtek darba jaqsam Ġesu tal-Vanġelu. Jekk xi ħadd minnkom mal-art imqazza u tlajtu fuq dik id-dajsa li taqsmu il-Lake of Galilee, daw ir-rakkontiet isiru kollha madwar hemmhekk. Tajjeb għall-immar. Mela wara li Ġesu reġa' qasam bid-dajsa x-xakl ieħor, waqt li kien dejn il-baħar inġabret kotra kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru. Dan mal-raħ inxteħed fil-ġlejħ. U talbu ħafna u qallu binti żgħira waslet fl-aħħar. Ejja qiegħed idek fuqha, ħalli tfiq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu. B'kotra kbira mixja warajh, kulħadd irosfu. Ejja morru vers 35, għal-istidattanza kien tfittxu vers 35, tiġi waħda mara il-kollha bżonn tfiqija u tfiqi. Imbagħad terġa' tkompli l-istorja ta' dan Ġajru. Kif kien għadu jitkellem? Vers 35. Waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu bintek mietet. Għal xejn tħabbtu iżjed li mallem. Iżda Ġesu sema x'kien qegħdin jgħidu qal il-kap tas-sinagoga tibżax biss inti jemmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu li fil-Pietru, il-Ġabbu, il-Ġwanni u Ġabbu. Waslu id-dar tal-kap tas-sinagoga. U ras torbju sħiħ. U nies jibku u jixru.
daħal u għalilhom, dan l-istorbju kollu u dan il-biki għalfejn. It-tfajla mhijiex mejta marieqda. U qabdu jiddieħku bih. Imma keċċihom il-kol il-barra. Ħamijaw il-missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha ida u qalilha Talita jiġifieri tfajla, qiegħed ngħidlek Minnu fih it-tfajla qamet u qabedet timxi għax kellha 12 sena. U baqgħu miblwajn bil-għaġel u wissihom bis-sħiħ biex dan ma kien ikun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtu għatikol. Ħanqabdu tikka bil-mod il-modi l-ġrajja eżistijie. Hawnhekk tibda billi dan ir-raġel ġajru issa ħajitlob għall-bintu. Issa mhux qed naraw kull membru, imma membru partikolari, it-tfal. U interessanti bliema mod jindirizza. Bil-Malti jeda binti żgħira, bil-Grikija tiagatru, li mhijiex sempliċiment iż-żgħira, imma hemm ċerta effett marbut mal-kelma. Tajjeb, hemm ċerta effett. U din nixtieq nagħmel riflessjoni żgħira fuqha. ċerti ġenituri jgħidulek fader jiena tfal rabbejthom l-istess, imma mhux l-istess ħarġu. Nixtieqhom tirrealizzaw li qatt ma trabbi l-istess. Inti taħseb hekk. Ħudu l-eżempju. Immaġina kieku għandek żewġ tfal żgħar, babies, twins, ġarrejthom ġufek l-istess, ħadu kollox l-istess. U meta jitwildu, ikollok wieħed bil-lejl jorqod raqda forsi u marbut il-wieħed. U l-oħra tkun kursatejn. Żgur li it-tija breastfeeding jew il-bottle bl-istess mod, imma tgħidlix li kif tisma' l-erda ta' waħda, wow għamet! Tagħmel hekk! Dak li jifforma eżistijej, mhuwiex dak li nagħtu biss, huwa l-emozzjonijiet li ħorġu minnha. Inti taħseb li trabbi l-istess, imma l-affett mhux l-imħabba l-istess. Imma l-emotions, reactions tagħna mhumiex l-istess, mhumiex li ħażin għax aħna kellna wara bnedmin. Eżistijej. Dak li għamillek raqda sħiħa għal darba, imma mhijiex tistrieħu mbagħad filgħodu tkun tiflaħ, imma min ma jħallikx ngħid sħiħ, tkun għajjien. U dak jinxtorob, dak biex nagħti eżempju kemm ir-reazzjonijiet tagħna mhumiex l-istess. Anke jekk tagħmel l-istess sagrifiċċju. U t-tfal jixorbu dan, aħna nixorbu dan kollu. Il-punt li dan ammajjed qed imur quddiem Ġesu jitkellem fuq it-tifla li għandu affett leha. Allura dina kienet it-tfal tħobbhom kollha. Imma donnu xi sospotar xi ħadd tgħidu l-verità. Jekk mhux lejhom lejn napotijiet, tgħidulix li n-napotijiet ma tħobbuhomx iktar minn uliedkom għax tikbu. In-napotijiet naħseb tħobbuhom iktar mit-tfal xi kuntant milli nara jien minn nabbiet nistaraw intom. Imma l-puntu li dan mar dik li għandu affett. Jiġifieri, il-punt li nixtaqsam lih dan il-missier mar jitlob qalbu maqsuma qudiem Kristu. Mhix ċajta. Din mhix sempliċement binti, din għandi affett lejha x'kien tiegħi. Qiegħda wisqa qalbi. U kemm kellha żmien? Kemm kellha? Tiftakru xi ħadd ieħor li għamel hekk darba? Tiftakru San Ġusepp meta tirref il-Ġesu ta' 12 sena? Xi darba dan li Ġesu qed jagħmel issa, il-ġenituri tiegħu irdu jagħmluh miegħu. Inħossha qed nitilfuh ta' 12 sena, l-istess ħaġa. Imma hawnhekk għandna eżistej meta aħna nħossuna x'qalbu binti żgħira qiegħda tmut fit-texejja. Ġe meta nħossuna teenagers tagħna qed nitilfuhom fil-familji tagħna. Donnok stajt trabbihom sa ċerta mument, imma mulejda u donnhom qed jiżolqu. Qed jiżolqu minn idejna, mill-familja, qed jiżolqulna fl-iskejjel. Ta' 12 sena f'Malta l-Arċisqof uħobb jgħid wara l-Brexit, il-Grexit, tafu x'inhi l-Grexit kont l-Arċisqof tagħna li kif tagħmel il-Griżma titlaq mill-Knisja. Grexit, no? Ta' 12 sena jagħmlu Griżma u donna qed nitilfuhom. Qed nitilfu. Fil-Knisja, fil-familja, illum żaru u ġa diffiċli biex tikkontrollhom, ngħidu l-verità. Ġifieri.
U dan il-missier nistgħu naħduh fuq dan il-livell, meta nħossuna tilfu t-teenagers tagħna. Eżisti. U x'jagħmel dan? Dan imur u jitolbu bil-ħerqa, talbu ħafna, jgħid il-Malti, bil-Grieg jgħidha bil-ħerqa. Eżisti. Binti żgħira waslet fl-aħħar, hija qiegħdek fuqha, ħallit fi qutejx, hija malajr. Malajr, intux ma tagħmilha din, hi waslet fl-aħħar, m'hemmx kienx nagħmlu Ġesu. Fit-texija. Ġesu x'jagħmel? Tiġi dil-imbirka marida u toħodlu l-ħin kollu. U Ġesu jinsieħ dal-missier u joqgħod ifejjaq l-oħra. Eżisti. Jien jolqodni dan il-missier li ma jgorx. Ma jilmentax. Ma jidrilx issa ġejt il-kastijej u arġentin tal-minn tiegħek. Kemm hu sabiħ dan il-missier li minkejja tbatija li għaddejju u l-ħerqa li tmur għand Ġesu, kif daħlet difeles fin-nofs, kif ħartitlu l-pjan, kif il-Ġesu ridu għalih biss u daħlet din, he stepped back. U ħalla l-Ġesu jmexxi bil-istorja. U din hija l-kapaċità eżistijej illi fil-ħajja mill-aspett spiritwali u uman, minkejja l-ġen li għandna anke biex ma nitilfux il-lolidna, ma nistgħux nikkontrollaw is-sitwazzjonijiet ta' wliedna. Missier li ben il-ħalli meta ġie żgħir qallu iż-żgħir kien sew xanka dibqa żgħira, qallu tieni ġieli ħanitlaq. Ma qadx jagħmlu predka u jgħidu tqa'. Qallu mur. Jiskandalizzah. Hekk, daqshekk kul inti, talbek wet l-umur, daqshekk alla kul magħna jirrispetta l-libertà, anke jekk ħammurru nafġuha. ċi Alla li jista' kollox, ma jippretendix li jikkontrolla kollox. Quddiem il-libertà tiegħek jieqaf. Dan il-missier quddiem Alla jagħmel. Minkejja dak kollu li jiena l-ġen li għandi, jien min issa nikkontrolla laqas il-Kristu. Provajt nikkontrolla Ġesu x'jagħmel, fittex fija, imma daħlet din u nistenna. Hemm ċirkustanzi eżisti meta int qed tippjana l-aħjar ta' wliedek fuq kull livell u nqala xi ħaġa u jew tgħid ħassirt il-pjan kollu jew b'umiltà tgħid jien ma nistax nikkontrolla kollox. Mhux ħanitkisser. Ħankomplu. Hawnhekk xi jridu dal-missier? Jiġu n-nies u jgħidulu bintek mietet. Għalfejn itħabtu l-malli? Too late now. X'qed tibqa' titlob tagħmel? Ieqaf itlob. Spiċċa kollox. Dan missier fih ħajibda tieħed is-sens ta' tieħ il-qalb. Meta quddiem dawn iċ-ċirkustanzi, pruvajt nagħmel xi ħaġa, saħansitra pruvajt indur anke lejn Alla, imma donnu laqas Alla m'għamel xejn. U issa donnu spiċċa kollox. Il-vuċijiet qed jgħiduli ieqaf itlob. Ieqaf it-tama. Dan mhux ħela ta' ħin, dan mhux ħela ta' żmien. Inti li blaħu l-bela li għadek titlob fil-familja, inti waħdek għadek il-bela tipprova tittama li żewġek jiġi lura u tibqa' titlob għall-konverżjoni tiegħu u ta' wliedek, inti waħdek li blaħ, spiċċa kollox jieqaf. Stop it. X'jiġri? Ġesu l-ewwel ma jagħmel jipproteġi dal-missier minn dak li jisma'. Ġesu sama x'kienu qegħdin jgħidu. U għalli s-kap ta' sinagoga, tibżax, biss intemmen. L-ewwel ħaġa li għamel Ġesu mhux li jirxox tat-tifla, imma jipproteġi l-fidi tal-missier. Ibqa' fit-talb li għamilt li. Tismax dak li qed jgħidulek. Ibqa' fukat fuqi. Ibqa' fiċ-ċentru dak li semmejna l-ewwel. Tibżax. Għax meta nibdew nisimgħu ħafna kliem ta' il-qalb, tidħol il-biża' fina. Ftakru kif tlaqna fl-ewwel Evanġelu, fil-maltempata daħlet il-biża'. Fejn il-fidi tagħkom, għalfejn din il-biża', dan il-missier jisma' l-istess kelma minn Ġesu. Tibżax tibqa' hemmen. Imma l-biża' minn fejn daħlet. Dan li kellu tant fidi li ma jiġri għand Ġesu. Kif daqqa waħda daħlet il-biża'? Għax beda jisma' kliem mingħajr fidi. Kemm aħna rridu noqogħdu attenti x'nisimgħu. Eżistijej. San Pawl jgħidilna l-fidi tiġi mis-smieħ. U mis-smieħ tal-kelma tal-Alla.
Jekk aħna nibdew nisimgħu lil aħna u mhux jgħidilna l-mulej, jidħol il-qalb, jidħol biża'. Allura Ġesu jgħidlu qiegħed, tibżax, tibqemmen. Mbagħad Ġesu naraw li jmur id-dar, u jsib storbju. Dik kienet drawwa normali għall-Lut li jkun hemm il-bikkejja tradizzjonali, b'xogħol. Li meta jmut xi ħadd imorru jqattaw xarhom, jqattaw il-ħwejjeġ, jgaraw l-irmiet, joqogħdu jibku, joqogħdu jgħajtu, joħolqu ambjent ta' hekk. U l-ewwel ħaġa li jagħmel Ġesu daw kollha barra. Barra. Irrutaw Ġesu kif jimxi bil-mod il-mod qabel ma jagħmel miraklu. L-ewwel jipproteġi l-fidi tal-missier. Issa jipproteġi l-fidi fid-dar. Dawn li qegħdin jirdu jkorru u dejjem toma ta' mewt u jaħasraw miskinu fiex wasalna u kollox għallar u wasalna fl-aħħar ta' kollox. Barra! ċerti nies hekk huma anke fil-Knisja fid-dinja, donnu ħajspiċċa kollox wasalna fl-aħħar. Barra! U Ġesu, x'qed jitfal barra minnek? X'irid jitfal barra mill-familja tiegħek wara dan l-eżerċizzju? Limu dan l-istorbju, dan il-qrid li qed iwassal tih il-qalb fi-żwieġ tiegħek, fil-familja tiegħek, fir-relazzjoni tiegħek li ma qed jgħidlu barra! Tinsewx dawk kienu affarijiet aċċettabbli, dawk kienu jagħmluhom normali. Ġesu huwa l-istramp, dawk kienu normali. Li Ġesu qed jitfagħhom il-barra u jiġi l-istramp, in-normalità kienet il-qrid. Ħajsistijej. Xi drabi jekk jiġrilna meta nibdew nħallu Ġesu jaħdem f'ħajjitna bis-serjetà, aħna nidhru l-istrampi. Aħna. Għax kulħadd jekk jgħidulek illum, Ġesu jgħidlek barra, irid nagħmel xi ħaġa jien. U x'jagħmel eżistijej? Ħajibdew jitqu bih. Litteralment jitqu bih. Jekk inti tibqa' temmen għal il-paniku kollu, jitqu bih. Anke l-lum ġurnata. Sak il-bela, sak il-blaħ. L-blaħ talla. La kejdu, l-blaħ talla. U vera, San Paolo qal jien l-blaħ ta' Kristu. Darba wieħed ħareġ t-shirt l-Amerika. I am God's fool, kulħadd beda jitħaq. Mbagħad dar wara, kitbulhom whose fool are you? Jien l-blaħ talla, minn tiblaħ ta' min int, għax inkolli blaħ ta' xi ħadd. Jiġifieri, imma Ġesu. Ħandikom storja vera. Qatt smajtu b'Leoni Martin. Leoni Martin hija oħt Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Smajtu biha di? Kien jisimha Therese mill-Żiem. Dina saret qaddisa l-ewwel mietet ta' 24. Imbagħad saru qaddisa omma u missiera, Louis u Zerin, tlieta. Issa ħajamlu l-oħtom l-oħra, erba', familja waħda. Imma di Leoni kienet l-iktar waħda imqarba. Kienet l-iktar waħda problematika fil-familja. Dina ridet tidħol soru, daħlet soru u x'għamlet? Ħarġet. Reġgħet daħlet soru u x'għamlet? Ħarġet. Reġgħet daħlet soru, x'għamlet? U ħarġet. Ir-raba darba daħlet u baqgħet. Meta kienet żgħira tant kienet toħloq problemi li darba omma li kienet mara Alla kienet tħobb tagħmel ir-rijata, kitbet itra lil żewġha li kien jaħdem l-arbor ċuddeb, kien imsieħel fuq xogħol. U qaltlu din Leoni kulħadd qata' qalbu minnha, qaltlu ma jiena nittama kontra kull tama li din tifla tagħna ssir qaddisa. U wara mit sena jiġri. Għax dillhom ma qaditx tisma' il-qrid kollu u l-fallimenti li kien hemm fil-ħajja ta' bintha. Imma emnet f'Ġesu se jagħmel fiha. U llum iż-żmien ħajpruva tajjeb. Din kienet fallit f'ħajja reliġjuża tliet darbiet daħlet u ħarġet. ġifieri tinkwidawx jekk nisseparaw, nirranġaw flimkien on again, off again, tinkwidawx jekk ikunu hekk. Għax dinha kienet mhux il-miżżewġin biss, anke aħna nagħmlu hekk on again, off again. Eżisti. Imma din omma emnet fis-simha li għal kulħadd hija falluta bħalma ġieli tfallu fiż-żwieġ aħna nfallu fis-saċerdozju u fil-kunvent ukoll. Baħar wieħed bħal ġew aħna ġew. Però min jemmen jara l-mirakli. Din eżistijej, kulħadd seta' jitħab imma omma baqgħet temmen. U Ġesu jkeċċi kwaħt il-barra. Jaħallihom jitqu bih u jħalli biss il-Pietru ġabu ġwanna u l-omma l-missiera. Alla ma jagħmilx xogħol dal-miraklu. Jaħalli l-iktar nies intimi.
U di xena ta' fejn tolqotni. Għax hija xena li ġib flimkien il-familja, l-om il-missier u t-tifla mejta sissa, u l-Pietru ġabu Ġwanni, is-saċerdoti. Kemm għandna bżonn niskopru mill-ġdid iż-żwieġ u l-familja u s-saċerdoti niġu flimkien għal ġid ta' wliedna. Mu speċjali fejn hemm l-iktar tbatijiet fil-familja. Illum ngħixu fis-sfortuna li skuntant is-saċerdot ġie oskurat minħabba l-iskandlu tal-abbużi sesswali fil-Knisja. Donna m'għandha assassin għandna xi ħaġa tfal, li mhijiex hekk. Iżbalja ftit ma jiżbaljax kulħadd kif qal tajjeb l-arċipretakom. Eżistieri. Però kemm għandna bżonn nerġgħu niskopru flimkien saċerdoti u ġenituri li niġu flimkien quddiem il-feriti tal-familja, quddiem il-mewt li jista' jkollna fil-ħajja ta' wliedna. Għandna bżonn il-xulxin Ġesu jridna flimkien biex iġib il-mirakli tiegħu. Mhux aħna waħedna, mhux intom waħedkom, flimkien eżistieri. U hemmhekk isir dan il-miraklu. Interessanti li meta talab fil-bidu il-missier, it-talba tiegħu dinnu ma ġietx mismuha, it-tifla mietet. It-talba tal-missier ma żammitx it-tifla milli tmut, imma ġabitha lura mill-mewt. Tiftakru meta Pietru Ġesu qallu, Piet, int ħadd tidneb. Qallu jintlaq tarik. U Pietru x'għamel? Dineb. Tajjeb, dan talab għalih Ġesu ta' mhux jiena. Ġapatri, Ġesu talab għalih. U Pietru xorta dineb. Ta' darbiet. Ħa nitkellem biex nifhemu. Jekk it-talb ta' Ġesu ma kienx qawwi biżżejjed biex iżomm il-Pietru milli jitneb, kien qawwi biżżejjed biex iġibu lura. Jekk tħossu li t-talba wliedkom mhux jinstema' qed jibqgħu jitkaxkru, qed jibqgħu jħawdu, jekk ir-raġel qed jitlob għalih qed jaxxaq aktar u minnu, emmen li t-talb tiegħek għandu l-qawwa mhux li jżommu milli jħawwad, imma li jġibu lura wara taħwit kollu. Dak li jiġri din il-fidi dal-missier. Din il-fidi eżistieri. Xi ħaġa li qed titlob u l-affarijiet iktar ma titlob imorru għall-għar. Qatt kellkom dal-feeling? Kemm il-darba ngħaddi minnha jien. Titlob u donna mmorru għall-għar. Emmen il-qawwa ta' dak it-talb, when the worst comes to the worst, God can show up. Kif jagħmel hawn? Dan il-missier jemmen hekk. Ħa nieqaf ta'? Sarħin. Mhux ħadd ngħid kull ma kelli ngħid. Imma ħa nibqgħu hawn biex ma rridx indejjaqkom. Ejjew nieħdu dawn it-tliet siltiet illum magħna. Huma tlieta li huma preżenza ta' Ġesu illi jfejja fid-dar, ifejja fil-familja. Ejjew nieħdu verament minn qalbna dil-preżenza ħajja ta' Ġesu kif tlaqna mis-sinagoga għall-ġeddar. Ejjew nagħmlu dal-passaġġ. Ħantilqu minn hawn u ħammorru fid-dar. Ejjew neħdu magħna lil Ġesu li jfejja fil-familja tagħna. Ejjew neħdu anke fl-iktar ċirkostanzi fejn għandna minnu weħel fil-mixja tiegħu, minnu paralizzat. Min kont inħobbok u ma nħaxxi għalik l-emozzjonijiet weħdu. Min ma nistax naqdi aktar fil-familja, min daħlet is-superbja, min daħlet il-pika fejn it-tfal, ipparalizzat u waħalna u l-nasnin. Ejjew nieħdu l-mulej. Min qed jitlob u xorta t-toħu sintoma tal-mewt fil-familja. Ejjew nieħdu Ġesu hemm. Nitfu kollox il-barra u nibku f'aħħati fuq. U dak li aħna ma nistgħux nagħmlu fin u f'waqtu nemmnu li Ġesu dan jista' jagħmlu. U għada ħanġu hawn bil-fidi. Għada nixtieqkom matul ġurnata jekk tistgħu itolbu ftit. Jekk għandkom ċans għada tiġu qudies erru qabel ħalli konna qalb miftuħa għal grazza tagħna meta ħanitolbu u jekk tistgħu sumu ftit għada. Ftit sagrifiċi żgħir għal xulxin. Eżistieri. Mhux għalik għal familtek, għal xulxin. Ħankunu daw l-erba' komunità li ħanġibu n-nies quddiem Ġesu fit-talb. U nixtieqkom tiġu b'din il-fidi ta' dan missier, ta' dawn in-nies li nemmnu li l-mulej se jagħmel xi ħaġa fiż-żwieġ tiegħi, fil-familja tiegħi, għan-nies li ħanitolbu fil-mar tagħna, inħallu lilu x'jagħmel li jrid. F'din id-dajsa nistgħu ngħaddu mill-maltemp imma ħajkun hemm, nistgħu ngħaddu mill-mewt imma ħajkun hemm, nistgħu ngħaddu mill-mart imma ħajkun hemm. U għada nistgħu ngħidu kif qalu diversi drabi fil-Vanġelu, nistaġbu quddiem Alla. Maħniex hawn tant biex nitgħallmu, ma biex qalbna titħeġġeġ u nistaġbu quddiem Alla tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu.
Il-lejl tajjeb u kunu berkin u tolbu għalija. Għada forsi ndumu ftit iktar kunu preparati għas-session tat-talb tagħna.